Il-kritika lejn it-tmexxija tal-Gvern Laburista qed tikber aktar minn qatt qabel. Din id-darba moviment Graffiti sejjaħ protesta propju fjum il-ħaddim quddiem Kastilja. L-attivist Andre Kallus qal li huwa impossibbli li nżommu mudell ekonomiku li jiddependi fuq it-tkabbir biss. Tkabbir li qed jirriżulta fi splużjoni kbira fil-prezzijiet, mhux biss tal-ikel u l-affarijiet bażiċi imma anke fil-bini. Li kellna mudell ekonomiku li ra biss it-tkabbir. Mela meta rajt biss it-tkabbir, inti ovvjament ħajisplodu l-prezzijiet ta' djar, ta' post fejn tgħix, imma min-naħa l-oħra l-pagi baqgħu baxxi, rridu nbidlu il-mudell fih innifsu. Huwa insistant li l-ħaddiema f'pajjiżna qed jaraw pagi baxxi aktar minn dawk f'pajjiżi oħra, b'ħafna familji lanqas biss ikollhom biex jgħixu fir-raba' ġimgħa tax-xahar. Il-valur tal-paga, ġifieri x'tista' tagħmel bil-paga, huwa baxx. Dan għaliex għax il-gvern ma leġiżlax biżżejjed biex il-pagi jolew. Kien hawnhekk fejn saħaq li s-sistema adottata mill-gvern ta' Robert Abela hija waħda li qed tirriżulta fl-isfruttament tal-ħaddiema. Dal-isfruttament jiġi minħabba s-sistemi li ħoloq il-gvern. Andre Kallus insista li hija ironika immens li nisimgħu jum wara ieħor kemm l-ekonomija Maltija hija bombastika iżda mbagħad il-pagi qatt ma jiżdiedu. Ironika immens. Il-ħin kollu, kull jum ma jgħaddix jum wieħed li ma nismawx kemm l-ekonomija Malta sejra tajba ħafna u qed tikber u ma nistgħux inkunu aħjar milli aħna, meta tara r-realtà fil-verità kif qed jgħixu l-ħaddiema u Malta. Hemm xi ħaġa li mhux qed taqbel mal-oħra sew. Kallus spjega wkoll li l-ħaddiema f'pajjiżna f'dawn l-aħħar snin qishom intesew mill-Gvern Laburista. Dal-aħħar snin huwa li ħafna drabi l-ħaddiema ġew minsijin, qishom il-ħaddiema ma jiswew xejn fis-soċjetà. Bl-isfruttar tal-ħaddiem qed naraw b'mod ċar fis-siti tal-kostruzzjoni fejn rajna mewt wara ieħor bla ebda bidla fis-sistema. Is-siti tal-kostruzzjoni hawn Malta huma eżempju ċar ta' dik li hija s-sistema b'mod iktar wiesa'. Fejn hemmhekk l-istess kellna daw il-gruppi b'saħħithom l-iżviluppaturi li ma jridux li jidħlu ir-regoli veru li jissalvagwardjaw kemm ir-residenti u l-ħaddiema. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar xhur jimbotta proposti sabiex jittaffaw il-pjagi b'rabta ma' dawn is-setturi kollha. Bl-istess appelli saru wkoll mill-General Workers Union u l-UHM Voice of the Workers. Iżda Robert Abela qed jagħżel li jibqa' jdawwar wiċċu għal din il-karba tal-poplu Malti Wawċi.